Kull min iħobb ibati. Id-devoti tiegħi jagħmlu sagrifiċċji kbar għalija. Jien rajtkom. Rajt falġ kejknin li għalkemm mistħija imma jinteressaw ruħhom. Jippruvaw jitħalltu mal-kbar meta għadhom żgħar. Rajtkom toħorġu b'idea ta' planċir u set trofej. Rajtkom titħabtu tarmawhom fis-sħana ta' wissu. Bir-riżultat ikun l-isbaħ pjazza f'Malta. Rajtkom tiddiskutu u twebsu raskom u għal ftit żmien mifrudin ukoll. Sa ma sibtu s-soluzzjoni u erġajtu ingħaqadtu. Rajtkom iżommu tradizzjonijiet li urittu minant il-Palmiżi ta' qabilkom. Tant li komplew jikbru jissaħħu matul iż-żminijiet. Rajt it-tempju tiegħi rikk u nadif. Jitbitter mill-aqwa artisti u jintrama kif jixraq għal żmien il-festa. Rajtkom tersqu fiċin il-mewt. Però rajtkom terġgħu tqumu bil-mod fuq saqajkom. Rajtkom tpaxxu l-għajnejn lejlet l-10 ta' wissu għax qatt ma qtajtu qalbkom. U fimtu li dini waħda mill-affarijiet li tagħmel il-festa tiegħi kompluta. Rajtkom tirrappreżentawni f'art barranija u tagħmluni kburi li intom tiegħi. Rajtkom tifirħu bija u ddawruni mal-ġmil tal-birgu meta ġejt inżurkom. Kif qatt nista' ninsa dak il-mument? Rajtkom għajjenin. Imbagħad rajtkom sodisfatti. Rajtkom toħorġuni mit-tempju tiegħi u ddawruni ma' belt armata poġġiġa ta' drappa aħmar. Rajtkom terġgħu tilqawni f'dari dik lajta li veru toħroġ mill-qalb. Jien, Lorenzo, gburi li rajtkom tagħmlu dan kollu għalija. Jien, Lorenzo, rajtkom u nibqa' narakom. Grazzi tal-li tgħixu biex tħobbuni.